biex taffetwa ħafna il-behavior ta' għattijħor, hemm dawk li jgħidulhom overreactions illi vera ħajjnuk. Mela per eżempju jkun hemm tifel, għal-mod ta' kelmu għat-tifel tiegħek, illi jara il xi persuna xieħa, jew marida u jiftħilha l-bib. Jekk inti lil dak it-tifel tagħmilu overreaction, tgħidlu eżempju, proset sabiħ vera proset u tagħmlu b'tali mod li mhux ġas, proset ta' sewa minn dimma tagħmilha overreaction. B'tali mod li kważi jibda jiftakara. Tant inti ħadd tiħsor priża, tant inti ħadd tferħu, illi awtomatikament hu ħajbda jassoċja affarijiet tajbin, bħal pereżempju jiftaħ il-bib għall-anzjani, ma gratitudni, ma reactions vera pożittivi, allura ħajbqa' jagħmilhom. Min-naħa l-oħra, wieħed mill-ikbar żbalji nistgħu nagħmlu, illi jekk pereżempju jkollok xi tifel jeqret u jibki, u biex issodlu ħalqu jittieħed ċirkulata. U ħajtgħallem l-assoċja li meta jeqret u jdejqek ħadd tieħed ċirkulata. Lose-lose situation, it-nien affarijiet negattivi, pero ħajbqa' jagħmilhomlok, għax iċ-ċirkulata naturalment toġbu bħala toma. Inti xi trid tagħmel, ormai jekk ħadd tieħi reward, ħadd tieħi reward għall-affarijiet tajbin, pero ejja ma nidrawx illi nagħtu rewards b'affarijiet illi qed jagħmlu ħsara. Għax ħob ħaġa u ħobot oħra. U jekk it-tfal kull darba li jkunu down jew bin-nervi ħajqogħdu jmorru għall-ħelu, dik tista' ssir anke addiction u addiction ta' zokkor. Ma tista' twassal għal imkien illi huwa pożittiv. Dik number one. Għal minn hekk, hawn min pereżempju jagħti l-itfal kastigi jidlu għamel 5 push-ups jew għamel 6 push-ups bġieħ il-bambin ta' ma nistgħux nassoċjaw l-exercise ma kastig. U laqqas ma nistgħu ngħidu li jekk it-tifel ma qaġbi laqgħa l-iskola mela ma tibatux il-futbol. Dak it-tifel iktar għandek bżonn tibatu l-futbol, għalhekk il-behavior tiegħu mhux tajba, għalhekk forsi qed anzjuż, jekk forsi għandu daqsxi aggressività, mur ħalih jiżvoga. Waqt il-futbol, fl-sport, fl-exercise illi jagħmel. Mela qogħdu attenti ħafna x'nassoċjaw ma xiex. Għax titfal ħandhom ħafna dawk il-messaġġi illi nistgħu mhux biss inħawduhom imma litteralment il-wires tagħhom ma nipprogrammuhomlhomx sew u anke meta jikbru l quddiem ħajjispiċċa dat-tifel milli ma tisir raġel meta għandu n-nervi ħajżvoga flikel jew fis-sigaretti pereżempju għax imbagħad vizzju jġib il-ieħor, eċċetera. Min-naħa l-oħra ħraġa ngħidilkom, meta tfal jagħmlu xi ħaġa vera tajba, għamlu overreaction ta' affarijiet pożittivi. Pereżempju, jekk għandek it-tifel diffiċli li jiċċaqlaq jew diffiċli jigważew, għamel festa minnha, bżal il-kulħadd ilu taf kemm kien bravu llum it-tifel, għamel hekk hekk hekk, ara li hu jaf li inti qed tagħmel hekk u li hu qed jisimak ħalli hu jitgħallem jassoċja dik iċ-ċertu imħabba u attenzjoni ma' affarijiet pożittivi. Mhux l-attenzjoni meta jsabbazzaqgħa jibki. Eccetera. Nitaw.